min ħobb il-kwiet u għaw min idejqu, għaw min ifittex is-silenzju u għaw min ibezzaw. Min jaf għal xulxux, forsi għax nibżaw li fit-silenzju se niltaqgħu aktar ma' nfusna. Forsi għax nibżaw li se niltaqgħu ma' xi ħadd jew xi ħaġa li ma nkunx lesti għaliha. Imma ngħidwa kif inhi, mhux faċli ssib is-silenzju, l-aktar issa fis-sajf fejn ix-xtut it-toroq Maltin kunu pakkjati bin-nies. Imma fuq kollox għax għandi nsib il-kwiet. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġiel lid-dixxipli li tilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tala waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma raħu miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan x'infantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb, jienu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej, jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, baża, ħabad jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu, għaliex iddubidajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa nxteħtu jqimuh u qalulu tassew int bin Alla. Mhux kulħadd jitlob, jew mhux kulħadd jaf jitlob, jew forsi ħafna minna lew waħda jien nitlob biex naqla xi ħaġa. Imma forsi t-talb tagħna ma' dak li ħalaqna jista' jkollu tifsira differenti. Ftit ħin fil-kwiet fejn niskopri aktar lili nnifsi u dak li ħalaqni. Mument fejn fih insir nafu ftit iżjed. Imma mhux kulħadd iħoss bżonn xi darba oħra li jitlob, speċjalment f'mumenti ta' disperazzjoni. Imma mbagħad mhux kulħadd jemmen li t-talb tiegħu jew tagħha qed jinstema'. Għaliex? It-talb u l-fidi għandhom xi konnotazzjoni ma' xulxin? Naħseb qabel xejn irridu nifhmu x'inhu it-talb. It-talb mhuwiex biss meta nirreċitaw is-sliema u l-qaddisa, ħafna iktar minn hekk. It-talb hija relazzjoni ta' mħabba ma' Alla li jħobbni, li ħalaqni, li qed jagħtini n-nifs, li qed jipprovdili, li qed jimxi miegħi, li qed jieħu ħsiebi. Hija relazzjoni issa bħal żewġ maħbubin u meta inti tħobb lill-persuna l-oħra tħoss il-bżonn li tikkomunika magħha. Imma xi kultant jisni nitlob u jisma' jiġri xejn. Ir-realtà hi ħaġa oħra. Il-verità hi li meta nitlob it-talb dejjem jinstema' hemm fuq ħdejn il-mulej u anki fil-ħajja tiegħi kif għadni kemm għadlek f'din ir-relazzjoni ta' mħabba, Alla qiegħed jimxi miegħi, Alla qed jieħu ħsiebi, Alla ikun qed jipprovdili, Alla bħal missier ieħor iridli l-aħjar. U għalhekk ħafna drabi naħseb li mhu qed jiġri xejn, imma dan Alla ikun qed jara li dak li nixtieq jiena mhuwiex għal ġid tiegħi. U allura jippermetti affarijiet oħra, jiġru affarijiet oħra li jiena forsi jiena qed narhom li mhux dak li jiena rrid. Però hu jgħidlek le qalbi bħal kull missier jiena qed nagħtik l-aħjar. Bad trid tiftakar li hemm ukoll it-timing tiegħu mhux dejjem jiena nirċievi minn għandu f'dak il-ħin eżatt li jiena nixtieq. Forsi ikolli bżonn immatura. Forsi ikolli bżonn nikber ftit ieħor. Hemm ħaġa oħra, ikun irid jagħtini, imma ħafna drabi nista' nfixklu wkoll. Pereżempju, nkun qed nitlob għal konverżjoni ta' xi ħadd u din it-terza persuna li jiena qed nitlob għaliha talaqlu l-bib il-mulej. U jiena għalkemm nitlob u nitlob, il-mulej ikun irid jagħtiha
il-mulej kun rrit jagħtini l-grazzja tal-konverżjoni, imma dik il-persuna li għalija jien qed nitlob talaqlu l-bib u li jirrispetta l-libertà tagħna, allura ma jkun jista' jagħmel xejn. Imma mhux faċli temmem xi ħaġa ma tafx hekk teżistix jew le? Kif qatlek iktar qabel, f'din ir-relazzjoni ta' mħabba, Alla jimxi miegħi, lill-Alla jiena nesperjenzah, lill-Alla jiena narah, imberkin ta' qalbhom safja għax huma jaraw l-Alla. Tifel xkejken li kellu biss 5 snin għamillu din it-talba lil Mulej u qallu, Mulej, kemm nieħu gost nilab hide and seek miegħek għax jiena dejjem insibek fil-fjuri tal-ġnien, insibek fil-għajnin safja toħt iż-żejra u qallu hekk Mulej, tallinix nikber, ħallili qalb ta' tfal, ħallili qalb umli, ħalli jiena nkun nista' narak dejjem u kullimkien. U allura ma nistax jiena ngħid li jiena ma narax, li jiena ma nesperjenzax. Il-diffikultà, l-problema qiegħda fija minħabba s-supervja tiegħi, minħabba l-egoizmu tiegħi, il-għajnejn tiegħi ma jibqgħux safja, il-qalb tiegħi tikber. U għalhekk dan it-tifel xkejken jitlob lill-Alla u jgħidlu Mulej, żommni xkejken, ħalli għajnejja jibqgħu safja, ħalli nibqa' umli, ħalli dik il-qalb ta' tfal li għandi ma tikber qatt. U hekk inkun nista' insibek u nibqa' nilab miegħek u nsibek kullimkien u f'kollox. Imma ħafna drabi xorta nibżgħu nkunu waħedna, nibżgħu mis-silenzju, nibżgħu li m'hemm xejn. Xi ħadd jibqa' jurina li qiegħed hemm, li jista' jbiddel l-affarijiet, konferma wara l-oħra, imma xorta nibżgħu. Forsi l-ewwel qed naċċettah bħal tifel xkejken, l-ewwel qed nimxi b'qalbi warajh. You're everlasting, you never change, your love is strong, yes it